Fl-iskola primarja ta' San Ignazju f'Ħalluqa ġie inawgurat ġnien vertikali mingħajr l-użu tal-ħamrija iżda biħxejjex u ħwawar naturali. Dan sar biex jagħmel tajjeb għan-nuqqas ta' ħdura li hemm fiż-żona ta' rikreazzjoni għat-tfal u għandu lan li sa minn ta' żgħira it-tfal jitalmu dwar l-importanza li jieklu ikel organiku u sustanzjuż. Mirjam Ellul, il-koordinatriċi tal-proġett Ekoskola fih dan il-kulleġġ spjegat il-ħsieb wara dan il-proġett innovattiv. Nistgħu nużawhom għal attivitajiet oħra li ssir fl-iskola, pereżempju nanieħ, nagħmlu ħobż biż-żejt bin-nanieħ, se nużawhom hawnhekk aħna xi ħass frott ieħor. U nistgħu wkoll nagħmlu attivitajiet anke forsi fundraising il qudiem għall-iskola aħna stess. Ukoll għandna barra minn hekk għandna anke kappar jiġifieri li qed inqasmu fil-vażetti. Dan il-ġniem magħmul minn affarijiet riċiklati bħal pellets tal-injam u alka tal-baħar jirriċikla wkoll ilma tat-tisqija sabiex it-tfal jittalmu japprezzaw iżjed din ir-riżorsa naturali. L-agronomista Charles Zara jispjega kif dan il-proġett bl-għajnuna wkoll tal-Bank HSBC se jirriċikla d-90% tal-ilma li jintuża t-tisqija. Jagħtina l-faċilità illi l-ilma li l-pjanta ma tutilizzax dak il-ħin u li jibqa' nieżel l-isfel. Rajt peress li l-sistema edha xuxxata, allura dak l-ilma nistgħu nilqgħu ġa pajpijiet u nerġgħu nirriċiklaw. Is-Sur Zara qal li dan il-ġnien jista' jkun utli għal bosta binijiet li qegħdin jinbnew bla ġonna la darba jkun hemm ix-xemx. Dan hekk kif is-sustanza li fiha jikbru ħxejjex hi waħda artifiċjali u mhux ħamrija naturali. Aħna hawnhekk permezz ta' trattament immaturajna din l-arka biddilniha f'kompost u dan il-kompost biddilnielu anke l-istruttura tal-meħ tiegħu, tuxxejnieh mal-fertilizzant biex ikun jista' jiġi tajjeb biex jitkabbar il-pjanti. Iżda fl-aħħar mill-aħħar il-ġudizzju ta' dan il-proġett jgħadduh l-istudenti li jridu jikkultivawh huma filwaqt li jedukaw irwieħhom. Jista' jagħmel iktar frott u jgħin iktar ħabba l-ilma ħalli ma jaqax l-ilma mal-art u għamilna pipe li jaqa' l-ilma fuq il-pipe. Bekk nkunu nistgħu ikollna frotto ħarxix, ikunu mhux bil-bex u ikunu li nagħmlu aħna nkunu nistgħu nikluhom, ikunu aħjar milli nieħdu mmorru supermarket għax jistgħu ikunu mill-barra u ma jkunux friski.